Il-preżedju tan-nanna fid-daħla tal-bib ifakkret li wasal il-miliet. Is-siġra tal-miliet imlibsa sabir daw li tebteb mill-quċċata sal-qiem. Fil-ħula u li bliet bil-kbir imsejni għal-biġja ta' Ġesu bambin. Triqat imlibsin fid-dwar mlewnin il-ħwienet bin-nies mimlijin. Snin il-miliet, imħabba bil-wien. Nixtiequ nifraħ xewqat u bil-qalb nisbin. Il-gewwa tal-miliet, ħaġi ftit ġoħarna kejklini kantaw xelwi id-dijiet li ferħu l-kulħat. Żmien il-bida misir ħanin u jgħin lil-minu miskin. Il-familja miġmura lejliet il-miġmura bil-ferħ li jaqlilek il-din. Safti Klaus bir-rigali ġej għax kejklin jistennew bil-lejl. Maratona ġbir ta' fondi għal parti